Id-drittijiet li nataw lil persuni LGBTIQ f'dawn l-aħħar sentejn kienu kwistjoni ta' prinċipju mnaqqax f'qalb il-bniedem. Kliem id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela flaqa li l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista kellha mal-membri tal-Malta Gay Rights Movement. Abela fakkar kif sentejn ilu pajjiżna kien lura fejn jidħlu drittijiet għal persuni LGBTIQ u llum saret qabża b'liġijiet u drittijiet li huma ta' mudell għal pajjiżi oħra. Drittijiet li poġġew lil koppji gay fl-istess livell ta' koppji eterosessuali. Min-naħa tagħha Gabby Calleja mill-MGRM irrimarkat kif pajjiżi oħra tiħarsu lejn il-liġi tal-identità tal-ġeneru li għaddiet mill-Parlament f'April ta' din is-sena. Għax Malta huwa l-uniku pajjiż li fid-dinja iħaddem liġi li tipproteġi u tirrikonoxxi persuni intersess. Gabby Calleja rreferi tal-mod kif dawn il-liġijiet ġew infurzati fil-waqt li sostniet fuq il-bżonn li l-valuri u l-prinċipji brabta ma' persuni LGBTIQ jidħlu fil-fond ta' qalb in-nies.